Fil-katekesi tagħna llum qed inkompli nirrifletti dwar il-talim ta' San Luigi Maria de Montfort fuq il-konsagrazzjoni tagħna lil Madonna li huwa biex ngħidu hekk kristallizzat fil-ktieb tiegħu id-devozzjoni vera lejn il-Verġni Marija. Hekk illum wara li rajna il-relazzjoni bejn Marija u t-Trinità u r-relazzjoni bejn Marija u t-qaddis tal-Erwieħ u allura anke l-konsegwenzi li joħorġu minn dan kollu għal ħajja spiritwali tagħna fir-relazzjoni tagħna mal-Madonna, illum xi nirrifletti ftit fuq tema illi hekk hija ħanidu hekk hija fil-background, però background importanti ħafna fit-talim ta' Montfort. Illi hija dan is-sem ta' Marija fl-aħħar taż-żminijiet. Hekk importanti ħafna li aħna realtà li ninsewa ħafna drabi. Kif nistqarru ta' kuljum fil-quddiesa wara l-konsagrazzjoni, aħna ngħidu nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ qawm minn tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Aħna qegħdin fl-istennija li Ġesu jerġa' jiġi. Aħna qegħdin nistennew it-tieni miġja ta' Kristu. Hija forsi tema li aħna ma tantx naħsbu fuqha, jew nkunu aljenati jew maħniex għalmin biżżejjed fuqha, jew ma nfittxux li nitalmu biżżejjed dwarha. Però aħna propjament dan hu il-fażi ħanejdu hekk tal-istorja tas-salvazzjoni fejn tinsab issa. Qiegħda fl-aħħar mumenti tagħha li huwa dan li nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi. Nixtieq nagħmilha ċara mill-ewwel illi kif Ġesu u meta Ġesu se jerġa' jiġi ħadd ma jaf. Il-mulej għamilha ċara fil-kelma tiegħu. Xi kuntant humu movimenti minn jum għal ieħor, minn seklu għal ieħor jgħidu Ġesu ġej issa, Ġesu dalwaqt ġej, Ġesu ġej għas-sena 2000, Ġesu ġej għas-sena l-hemm. Huma kollha affarijiet li l-Knisja dan li jgħidulu l-millenjarizmu speċjali dejjem wissietna kontrih u li rrid noqogħdu ħafna attenti. Ġesu għamilha ċara meta u kif ħadd ma jaf. Però Ġesu ikellimna dwar se jiġri qabel se jkunu dawn il-mumenti li iħejju t-tieni miġja ta' Ġesu. Għandna diskorsi apokalittiċi li nsibuhom qabel ma jibdew ir-rakkonti tal-Passjoni fil-Vanġeli sinottiċi, ġifieri f'San Mark, f'San Luqa, f'San Mattew. Il-ftit elementi minn dak li Ġesu jsejjaħ pereżempju hija l-persekuzzjoni tal-insara, evanġelizzazzjoni qawwija, hekk il-kelma tal-Alla tkun imxandra mal-ġnus kollha. Ġesu jitkellem anka minn dak li huwa taħwit anka fil-kosmos, fil-ħolqien, dak li huwa mart li jinferex, dak li huma gwerer. Huma kollha sinjali tal-ħażen dawna. Illi l-aħħar kelma, dak li l-Vanġiri tgħidilna, l-aħħar kelma mhijiex tal-ħażen, imma l-aħħar kelma se tkun ta' Kristu li ġej u jġib ir-rebħa definittiva tiegħu li ġabilna diġà fuq is-salib. Aħna ġejna salvati fuq is-salib. Aħna qegħdin nesperjenzaw dis-salvazzjoni issa li tilħaq il-milja tagħha sħiħa meta l-mulej jerġa' jiġi. Mela aħna ninsabu f'din il-fażi bejn l-ewwel u t-tieni miġja ta' Sidna Ġesu. U l-aħħar żminijiet huma dawn iż-żminijiet kollha. Jiġifieri l-aħħar żminijiet ma nistgħux neċessarjament norbtuhom ma' proprju l-aħħar żminijiet qabel ma l-mulej jerġa' jiġi li ħadd ma jaf meta hi, però dawn huma l-aħħar żminijiet fil-pjan tas-salvazzjoni. Jiġifieri il-bidu ta' żminijiet biex ngħid hekk nistgħu nħarsu lihom mill-ħolqien sal-miġja ta' Kristu. Il-miġja ta' Kristu nistgħu ngħidula hija l-milja ta' żmien u issa aħna qegħdin ngħixu fl-aħħar żminijiet fis-sens li qed nistennew it-tieni miġja tal-mulej li jiġi meta u kif ma nafux. Issa Montfort jagħmel enfasi ħafna li l-Madonna għandha rol importanti ħafna f'dawn l-aħħar żminijiet. Huwa jgħallem illi fl-aħħar ta' żminijiet Alla u Omna Marija sejrin qajmu qaddisin kbar illi jisbqu f'qdusija ħafna mill-qaddisin l-oħra. Dawn il-qaddisin se jiġu magħżula biex joħduha hekk kontra daw kollha li joħduha kontra Alla. Mhux kontra f'sens ta' ġlieda ta' xi gwerra ta' ma nafxiex, ma f'sens ta' evanġelizzazzjoni.
illi dawn se jwaslu il-kelma tal-Alla anka bil-maqlub ta' dawk li jkunu qegħdin jippruvaw jeqirdu l-kelma tal-Alla mill-qalb in-nies. U Montfort jgħid li dawn il-qaddisin, dawn il-persuni, dawn in-nies li il-mulej se jużhom f'dawn iż-żminijiet, ikollhom devozzjoni qawwija lejn Marija, li Marija iddawwalhom, Marija issaħħaħhom, Marija tqawwihom u Marija tħarishom. Hekk huwa jara li dawna l-persuni se jkollhom missjoni li jiġġieldu l-ħażen u fl-istess ħin li jġiddu l-Knisja, li jibnu l-Knisja mill-ġdid. Dan se jagħmluh bil-kelma u bl-eżempju tagħhom. U permezz hekk jiġbdu ħafna nies lejn Marija sabiex tkun tista' toħodhom għand Ġesu. Minħabba din missjoni se jiġu persegwitati minn dawk illi huma kontra Kristu, ma kontra Knisja, huma kontra Marija. Imma faqda ma' Marija iġibu r-rebħa. U hekk niftakar il-kelma li l-Madonna tgħid fil-messaġġ tagħha ta' Fatima fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi tirbaħ. Meta l-Papa Giovanni Paolo II sar Papa, ftakar kelma li kien qallu ħabib tiegħu l-Kardinal u baqgħet dejjem fil-qalb tiegħu, nsibu anke fit-testament tal-Papa Giovanni Paolo II meta qallu jekk ir-rebħa tiġi permezz ta' Marija. Meta r-rebħa tiġi permezz ta' Marija. U dan l-istess talim li qed jgħallem Montfort. Fil-fattirin tiegħu huwa jispjega kif is-salvazzjoni hekk li bdiet fi Kristu u li ġiet introdotta lilna permezz ta' Marija fil-misteru tal-Inkarnazzjoni. Allura wieħed jista' jifhem kif Marija għandha din ir-rabta ma' Ġesu fil-ħidma tas-salvazzjoni, xi ħaġa li anke missriet il-Knisja fil-bidu kienu jgħallmuha meta mod speċjali anke nsibu l-Sant Irenew li jiddeskrivi l-Madonna bħala Eva l-ġdida. Jekk Kristu huwa l-Adam il-ġdid, Marija hija l-Eva il-ġdida. Bħalma il-let Adam daħlitna l-kol fid-dnub, l-Iva ta' Kristu daħlitna l-kol fil-grazzja. Però bħalma l-let ta' Eva waslet biex anke l-umanità tidħol fid-dnub, l-Iva ta' Marija twassal biex l-umanità tidħol fil-grazzja. Allura fl-Iva tal-Madonna, fil-fiat ta' Marija, fil-misteru tal-Inkarnazzjoni, l-aċċettazzjoni ta' Marija fil-pjan tas-salvazzjoni li hija jkollha dan is-sem li tkun Alla, Marija hekk lilna daħlitna l-koll f'dan il-pjan. Daħlitna f'din l-Iva imbagħad tabbina Ġesu. Sa Montfort qed jgħid jekk fil-bidu tal-Inkarnazzjoni kien hemm bżonn l-Iva ta' Marija. Marija kellha sem fl-ewwel miġja ta' Kristu. Montfort jgħallem illi Marija għandha sem ukoll fit-tieni miġja ta' Ġesu. Kif permezz tagħha Ġesu ġie għandna fl-ewwel miġja tiegħu, Montfort jinsisti li Marija dan ir-rol tagħha tibqa' taħdih fis-saltna ta' Alla. Marija ħad tkun dik illi se tħejji l-qlub, se tħejji it-tieni miġja ta' Ġesu għal meta Ġesu se jerġa' jiġi. Allura Montfort jara li Marija marbuta maż-żewġ miġjiet ta' Ġesu, l-ewwel miġja u t-tieni miġja, u ma' żmien ta' bejniethom li huwa l-aħħar żminijiet li aħna ngħixu fihom. Sa Montfort jgħid illi jekk fl-ewwel miġja Marija ma tantx kienet magħrufa għax kien hemm bżonn li Kristu jkun magħruf, huwa jinsisti li fit-tieni miġja Marija hemm bżonn illi tkun magħrufa. Għaliex Marija kif se naraw il-qudiem jispjega b'mod tant sempliċi ħafna jagħti raġunijiet għaliex il-Madonna hemm bżonn li tkun magħrufa f'dawn iż-żminijiet. U fil-fatti waħda mir-raġunijiet li Montfort jagħti jgħid illi Marija fuq dil-art żammet lilha nfisha ċkejkna, moħbija, f'umiltà kbira. U għalhekk Alla issa jrid jerfagħha. Kif il-Madonna stess tisqar fil-Magnificat u qolla l-ċkejknin. Iċ-ċkejknin Alla tiegħu jgħollihom. Kif naraw jagħmel anke bil-qaddisin tiegħu li mhux biex jagħtihom glorja fil-ġenna, imma jirfagħhom ukoll anke fuq dil-art. Uħut mill-qaddisin li jgħixu vera ħajja sempliċi, ħajja umli, nanuħu minna l-qaddisin tagħna kabuċċini ma speċjali il-fratelli lajċi, il-lay brothers tagħna, illi ħafna drabi għattu ħajja ħafna sempliċi u moħbija, però taqdu sija kbira. Walla ċkejknin tiegħu jgħollihom. U Marija hija l-iċken waħda.
Allura l-Marija żgur li sejjer jolli wkoll. Montfort jgħid raġuni oħra li xi Alla jrid li Marija tkun magħrufa għaliex hija l-kapolavur tal-grazzja ta' Alla. Kemm fis-sema u kemm fl-art. Marija l-Immakulata. F'Marija mill-ħidma kollha ta' Alla fil-perfezzjoni tagħha fis-sens li għaliex mhix imbabsa bid-dnub tal-bniedem. Allura su dak li Alla kapaċi u jrid jagħmel fina l-bnedmin f'Marija jidher fil-qawwa kollha tiegħu. U għalhekk irid li Marija tkun magħrufa. Ħalli permezz tagħha jkun magħruf hu Alla Trinità x'inhu kapaċi jagħmel fir-ruħ tal-bniedem li tintelaq kompletament f'idejh. Montfort jgħid li Marija hija bħal sbieħ il-jum milli jħabbar għodwa ġdida. Din l-għodwa ġdida huwa Kristu. Marija mmejja dan is-sebħ ta' dan il-jum li jgħidilna ġej il-jum ġdid. Hemm bżonn li Marija tkun magħrufa bħal sbieħ il-jum li jġib it-tama ġdida li il-lejl se jinkiser, il-lejl mhux se jibqa', ix-xemx Kristu se rifetx. Montfort jgħid ukoll li hemm bżonn li Marija tkun magħrufa għaliex Marija triq żgura għal Ġesu. Marija triq dritta m'hemmx ċans li nitawġu jekk nimxu magħha, għax Marija hija ħielsa mid-dnub. U Marija hija gwida perfetta, żgur mis se jitqarraq bina, żgur li għand Ġesu Marija se toħodna. Għalhekk jgħid Montfort l-erwieħ li jridu jitqazzu, jridu jsibu lil Ġesu permezz ta' Marija. Min isib il-Marija, isib lil Ġesu. Imma jinsisti Montfort biex isibuha jridu jfittxuha. Imma ħadd ma jista' jfittixha jekk ma jkunx jafa. Għalhekk Marija tkun magħrufa ħalli l-għarfien tagħha jwassal għal għarfien aktar profond ta' Trinità Qaddisa. Marija għalhekk tkun magħrufa għax jekk insibu lilha żgur mingħajr ebda ħiel ta' dubju mingħajr tawwiġ ta' xejn se nsibu l-Ġesu. Montfort jinsisti li dan l-għarfien ta' Marija f'dawn iż-żminijiet l-aħħar żminijiet bit-tħejjija t-tinimiġja ta' Ġesu li nerġa' ngħid meta u kif ma nafux meta hija u mhux xogħolna noqogħdu nispekulaw meta lanqas. Marija jeħtieġ li tkun magħrufa taħt tliet aspetti partikolari. L-ewwel waħda jgħid l-aspett tal-ħniena għaliex? Għax Marija titġib lura lil dawk li nqatgħu minn Kristu mill-Knisja tiegħu. Hija twassalhom għal konverżjoni lura li jbinha Ġesu u fih dan il-Knisja Kattolika. Marija jgħid Montfort it-tieni aspett li tkun magħrufa f'dawn iż-żminijiet partikolari hija l-qawwa. Marija għandha kif rajna din il-qawwa kontra anka x-xitan, kontra daw kollha li jopponu l-ħidma ta' Alla. Allura hija tingħaqad eżistijej ma' u li Alla f'din it-taqbida kontra l-ħażen, kontra d-dnub u kontra d-dinja. Marija tkun magħrufa anke taħt l-aspett tal-grazzja. Biex tispira u ssaħħaħ lis-suldati u l-qaddejja jgħid Montfort li jaħdmu fis-saltna ta' Alla. Marija l-medjatriċi ta' grazzi tibqa' taqla l-grazzja lil dawk li qegħdin jaħdmu fl-evanġelizzazzjoni fi żminijiet ta' preparazzjoni għat-tinimiġja ta' Ġesu. Allura Marija tkun magħrufa taħt il-ħnien għal konverżjonijiet, taħt il-qawwa fit-taqbida kontra l-ħażen u taħt il-grazzja biex issaħħaħ il dawk li qed jevanġelizzaw. U l-aħħar raġuni għaliex Montfort jgħid li Marija jeħtieġ illi tkun magħrufa fl-aħħar żminijiet hija għaliex Marija ħassir armata tal-biża' għal Satana u d-dixxipli tiegħu. Għaliex? Għax Montfort jinsisti li f'dawn l-aħħar żminijiet l-attakki tax-xitan se jkunu aktar intensi. Il-ħidma ta' Satana se tkun iktar qalila. Il-ħidma ta' Satana se tkun iktar evidenti. Satana se jagħmel inganni u inganni kbar. U allura jeħtieġ jgħid illi anka f'kuntest meta Satana jqajjem nies biex jippersegwitawlu li Alla. Fi żminijietna dan is-seklu, s-seklu li għadda insomma fl-aħħar nofsija u rajna anka t-twaqqif tas-sataniżmu organizzat li f'ċerti ambjenti rikonoxxut anka b'mod legali, b'mod pubbliku bi knejjes iddedikati għal qima tax-xitan. Iva Satana anka permezz ta' dawn l-istituzzjonijiet tiegħu huwa jippersegwita b'illa kbira u b'inganni lil uliet u l